Għawdex jibqa l-qalb il-Partit Nazzjonalista u se jkompli jaħdem biex l-Awċin jgħixu aħjar. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrien Delija waqt l-ikla tradizzjonali tal-ħbieb li kienet organizzata mill-Kumitat Reġjonali fil-Lukanda Grand Hotel fl-Imġar Għawdex. Din l-attività mistennija fost l-Awċin li kollhom l-opportunità jiltaqgħu b'mod informali ma' tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Min-naħa tiegħu Adrien Delija spjega kif il-Partit Nazzjonalista se jkun qed jara li tħassib tal-Awċin jiġi indirizzat. Fost l-oħrajn il-problema tal-konnettività iżda wkoll il-biża tas-servizz mediku se jsibu ma' wiċċhom jekk kollhom bżonn jidħlu għall-kura fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li fid-diversi drabi li għaddaħin idur fost l-Awċin innota kif dawn jibżgħu morru f'dan l-isptar għall-kura la darba dan madux fidejn il-Gvern Malti. Fakkar kif bħala kap tal-Partit Nazzjonalista kien għalhekk li hu stess mar fil-qorti biex jitlob li 3 sptarijiet pubbliċi fil-Gżejjer tagħna jirritornaw lura għand il-poplu, xi ħaġa li Muscat u sħabu qed ikomplu jkaxkru saqajhom milli jagħmlu. Adrien Delija kompla li għandna naraw li f'din il-gżira il-kriminalità tkompli tiġi mrażna fil-waqt li servizzi edukattivi jissaħħu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista appella lil Muscat u l-Gvern Laburista biex ikompli ma' dak li jagħmel Lorenz Gonzi u jara li jkunu dedikati 10% mill-budget Ewropew li jmiss għal Għawdex.